Sentejn wara li jisem iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-Ministru Konrad Mizzi deru iswed fuq l-abjad fuq il-Panama Papers wara l-instab li kellhom kumpaniji segreti fil-Panama. Is-segretarji parlamentari Silvio Schembri u Aaron Farrugia għadhom ma jarawx raġuni għalfejn iż-żewġ persuni qrib il-Prim Ministru għandhom jirriżenjaw. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, iż-żewġ segretarji parlamentari infexxew f'attakki kontinwi fil-konfront ta' numru ta' esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Iżda meta mistoqsija meta jaħsbu li Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jirriżenjaw, Silvio Schembri qal li dini biss kantalina tal-Partit Nazzjonalista. Qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux ikompli jitkellem dwar dawn l-affarijiet. Il-mistħija titlob li naqqas biss għandkom komplu titkellmu fuq dawn l-affarijiet. F'pożizzjoni ċara li jħossu skomdu jitkellem dwar il-kumpaniji li Konrad Mizzi u Keith Schembri fetħu fil-Panama, is-segretarju parlamentari jirreferi għalihom biss bħala il-każ li qed issemmi int, filwaqt li jgħid li qed jippruvaw jintefgħu id-dubji. Min-naħa tiegħu Aaron Farrugia qal li l-inkjesta li mexxa l-Maġistrat Aaron Buġejja tassolvi lil kulħadd. Iżda meta mistoqsi jekk il-fatt li jisem Keith Schembri u Konrad Mizzi jinstabu fil-Panama Papers u stken wara l-inkjesti li sissa għadhom pendenti. Hemm inkjesti fuq l-istess każ qed isemmi inti?